Foundation, fondazzjoni li tgħin lin-nies bi problemi ta' saħħa mentali. Iltqajna ma' Matthew, raġel li jbati mill-iskizofrenija u li sab għajnuna mir-Richmond Foundation u llum il-ġurnata jaħdem magħhom ukoll. Matthew, x'inhi l-iskizofrenija u lilek kif affettwatek? Skizofrenija hija problema ta' saħħa mentali fej il-persuna bħali jesperjenza hallucinations bejn nara affarijiet u nisma' voċijiet u affarijiet li mhumiex verem. Hemm xi ħaġa li inti ma stajtx tagħmilha ħabba l-iskizofrenija? Kelli ħafna diffikultajiet nagħmel l-eżamijiet ħabba il-hallucinations li għandi. Meta kont immur nagħmel l-eżami kont inkunu overwhelmed ħafna, il-vuċijiet kienu qed jgħidu ħafna u ma stajtx nifoka u nagħmel l-eżamijiet. Bil-għajnuna tal-terapija, tal-medication, tal-familja tiegħi u ħafna nies oħrajn irnexxieli nagħmel l-eżamijiet imur l-università. Spiċċajt is-sena l-oħra, sa suppost ħanigradwa dis-sena. Kif qedlek qed naħdem ma' Richmond Foundation biex ngħin aktar nies bħali li għandhom bżonn l-għajnuna. Fil-hostels ta' Richmond Foundation, bl-għajnuna tal-care workers, il-pazjenti jgħixu b'mod indipendenti. Tracy li taħdem fil-qasam tal-communications, il-Richmond Foundation, u se tgħidilna ftit fuq Richmond Foundation. Bħala organizzazzjoni aħna ngħinu nies li diġà għandhom problema ta' saħħa mentali u kif ukoll ngħinu nies biex nipprevenu milli jiżviluppaw xi kundizzjoni ta' saħħa mentali. Jekk ikollhom bżonn in-nies fejn jistgħu jċemplu? Minna numru li huwa free phone għall-pubbliku li huwa l-1770 jistgħu jċemplu n-nies u jsaqsu mistoqsijiet relatati mas-saħħa mentali u dawn il-linji jkunu miftuħin bejn 8 ta' filgħodu u 7 ta' filgħaxija.